Tnediet il-White Paper sabiex issir ir-riforma tas-Sistema tal-Infurzar lokali, jew hekk kif inhi magħrufa tal-Gwardjani Lokali. Din hija wegħed oħra tal-manifest elettorali tal-Partit Laburista li ser tiġi mwettqa. L-ewwel fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista hemm imniżżel illi trid issir din tip ta' riforma. U naturalment obbligat li l-implementa il-manifest elettorali. Apparti konsultazzjonijiet mal-Kunsilli Lokali, ser issir konsultazzjoni mal-pubbliku, kif ukoll mal-General Workers Union, li hija l-union li tirrappreżenta l-Gwardjani Lokali, dan sabiex jiġu salvagwardjati l-interessi tal-Gwardjani Lokali. Bat għal General Workers Union, illi tirrappreżenta lil dawn il-ħaddiema u ħadd pjaċir illi l-lum kien hawn rappreżentanza ta' General Workers Union u li tkellmu favur il-wardens biex jaqbżu għalihom għax dak huwa x-xogħol tal-unions u jiena assigurajt lill-General Workers Union li fis-sistema ġdida kull min qiegħed gwardjan mhux se jittifimpi purke illi jagħmel kors ta' stħarriġ. Inħasset il-ħtieġa ta' riforma fis-sistema tal-Gwardjani Lokali minħabba li l-esperjenza ta' dawn l-aħħar 14 sena u rrid li kienet waħda ta' pis fuq il-Kunsillu Lokali, pis fuq il-pubbliku kif ukoll ta' pis għall-Gwardjani Lokali innifishom. Tantu hekk li minflok jedukaw lil poplu dawn il-Gwardjani Lokali spiċċaw jagħtu ċitazzjonijiet sabiex is-sistema ma tikrollax. Ġenerali mhuwiex sodisfatt bil-mod ta' kif qed titmexxa s-sistema tal-Infurzar. Irridu illi s-sistema tkun għaċ-ċittadin u mhux lic-ċittadin ikun għas-sistema. U rridu wkoll illi l-introjtu minn din is-sistema jerġgħu jiġu reinvestiti fis-sistema ta' governanza lokali. Intant, Gvern Nazzjonalista ta' bejn l-2008 u l-2013 kien iddelega l-Infurzar lokali lil 5 kumitati reġjonali bilan li jonqsu l-ispejjeż u jitjib is-servizz. Iżda s-sistema baqgħet tiswa ħafna flus, bil-konsegwenza li baqgħet sejra lura u l-kumitati reġjonali sabu ma' wiċċhom diffikultajiet kbar biex jibqgħu joperawha. Bir-riforma li se jintroduċi l-Gvern preżenti se jkun assigurat li jiżdiedu l-fonti tal-Kunsillu Lokali, filwaqt li dawn ikunu jistgħu jiffukaw aktar fuq l-aspetti ambjentali tal-lokalità. Għall-laqgħa ta' konsultazzjoni li saret is-Sibt filgħodu ġewwa dar il-Mediterran għall-konferenzi attendew diversi Sindki u Kunsilliera flimkien ma' uffiċjali oħra li qed jgħinu f'din ir-riforma. Fosthom Kien u Ghawdex li huwa nkarigat mill-kampanja ta' informazzjoni biex il-Kunsilli Lokali, il-Kumitati Reġjonali, iċ-ċittadini u l-Gwardjani Lokali isemmaw leħenhom f'din ir-riforma. Attenda wkoll il-kellim ewlieni tal-Oppożizzjoni għall-Gvernijiet Lokali David Aġus. Min-naħa tiegħu dan faħħar din l-inizjattiva u qal li lest jikkopera mas-Segretarju Parlamentari José Herrera sabiex verament isseħħ din ir-riforma tant bżonn juża.